nħob nixtieq li x-xogħol bħalma kien jgħidli s-sur Borxwieqek, kien jgħidli ħalli x-xogħol jitkellem għalik. U iktar minn il-kliem u l-kriti ġdaħ, meta jiġi xi ħadd dirett u jara oġġett tiegħi u jgħidli eħe, tfakkerni x'i ħaġa, toġobni. Ġifieri taħseb li taħdem pjuttost għalih milli għal ix-xogħlijiet tiegħek huma l-estensjoni tiegħek u semmek jinteressak jew inkella jinteressak ukoll kif jitlaqgħu. Alla ħares interessak kif jitlaqgħu fil-pubbliku in ġenerali għax tispiċċa taħdem mod ieħor, tbiddel kollox biex tissodisfa l-massa li. Miex l-iskop tiegħi, l-iskop tiegħi li jien għandi xogħol ħaġa oħra li fi u ġifi bħala flus m'iniex interessat. Flus minn xogħol u da qed nagħmlu biex noħroġ nesprimi ruħi. Liberu jekk mill-flus ma tantx interessani. Ovvjament jekk xi ħadd jixtieq xi ħaġa qed jagħmel il-komplement. Ma l-iskop li għandi circle żgħir minn jafni u li jifhmuni u taħdem bħala designer. Kemm jaffettwa jew jirrifletti xogħol fuq ieħor? Mill-lat kummerċjali għal-lat artistiku jew inkella kemm jiġi trasferit il-lat ovvjament l-artistiku.